Permezz ta' 16 il-spazju aħdar ġdid li se jinħolqu fil-komunitajiet b'investiment ta' 10 miljun euro, ir-residenti tal-lokalitajiet se jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Dan itqal mis-sindki tal-Mellieħa u tal-Mosta f'intervista ma' News. L-għada li l-Gvern ħabbar li dawn iż-żewġ lokalitajiet se jkunu fost dawk li fihom se jinħolqu spazju aħdar ġdid. Is-sindku tal-Mellieħa Dario Vella qal li f'din il-lokalità se jsir ġnien fit-triq il-għasel b'2000 metru kwadru ta' spazju miftuħ. Tkellimna miegħu propju bis-Sweet Lart fejn se jsir dan il-proġett li bħalissa huwa abbandonat u jintuża biex fih jintrama l-iskart. L-art li l-abbandonata snin, art li tesa madwar 2000 metru, applikajna għal dan il-proġett u grazzi għal din l-iskema huwa wieħed minn dawk is-16 il-proġett li ħajkun qed isiru fil-xhur li ġejjin. Bħala sindku ta' din lokalità bħala kunsill nħarsu l-qudiem biex din l-art abbandonata nagħtuha bħala spazju miftuħ bħala ġnien ir-residenti ta' din il-lokalità, mod speċjali residenti din l-erja biex ikun jista' jgawdu tal-ispazju miftuħ flimkien mal-familjari tagħhom. Fil-Mosta, is-sindku ta' din il-lokalità Chris Grek ikkummenta dwar kif wara konsultazzjoni li saret mal-pubbliku ħareġ li n-nies iridu aktar spazju ħodor fil-qalba tal-komunità. L-Aġenzija Project Green se tkun qed tirreġenera ġnien Reġi Miller li jinsab wara ir-rotunda l-Mosta li se jkun qed jinbidel fi spazju tal-2000 metru kwadru li jintegra mal-kumplament tat-toroq fil-pjazza, toroq doroq li jmissu mal-pjazza se jsiru pedonali. Is-sindku Mosti sostna li ma' dan il-proġett apparti dawk ambjentali se jkun hemm ukoll li minnhom se tgawdi il-komunità. Illum diġà huwa ġnien ta' 1200 metru, dan il-ġnien se jikber fuq 800 metru ieħor se jikbru l-spazji fejn hemm il-ħamrija u se jikbru wkoll ħajkun hawn diversi taħwil ta' siġar, se jkun hawn ukoll catchment tal-ilma tax-xita biex jintuża biex jissaqqa dan il-ġnien, se jkun hawn riġenerazzjoni tal-klab tal-boċċi li qed hawnhekk warajja li llum għandu bżonn infrastruttura u għandu bżonn ċertu xogħlijiet. Grek qal li dwar dan il-proġett se ssir konsultazzjoni ma' tfal tal-iskola sabiex dan il-ġnien ikun jista' jitgawda minnhom ukoll.